Ludwig Bartolo għalliem 44 sena minn Tal-Pietà ma nstabx ħati li Kkaġuna L-Mewt tat-tfajla ta' 15-il sena f'inċident ta' traffiku li seħħ f'Settembru ta' 5 snin ilu. Il-każ seħħ fil-21 ta' Settembru tal-2013 meta Bartolo kien għaddej bil-karozza minn triq il-Kottonera fil-Birgu u għallaqat lil Sara Farrugia u lil ħuwa Luk ta' 6 snin. Waqt li dawn kienu qed jaqsmu t-triq biex minn ħdejn il-qasam ta' djar immorru għal kumpless sportiv tal-Kottonera li jinsab faċċata. Hija ntlaqtet mill-karozza ftit wara li ħarġet mid-dar biex twassal lil ħuwa żgħir għal taħriġ tal-futbol tan-nursery ta' St. Patrick. Dak il-ħin inserta għaddej Bartolo, il-coach ta' ħuwa li miegħu fil-karozza kellu lill-ibnu ta' 7 snin. Ma daqqa t-tfajla ħabtet rasa mal-windscreen u spiċċat taħt il-bankina. Huwa ħelisa biġrieħ ħfief. Bartolo tressa l-Qorti mixli li bit-traskuraġni Kkaġuna L-Mewt ta' tfajla li ġarbet ġrieħi serji f'rasa u diversi partijiet oħra f'ġisimha. Hija tilfet il-battalja mal-mewt l-għada tal-inċident. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti preseduta mill-Maġistrat Audrey De Micoli stabiliet li mkien mar-riżulta li Bartolo kien qiegħed isuq b'mod perikolus u lanqas kien qiegħed isuq b'veloċità eċċessiva. Il-Qorti qalet li l-vittmi tal-inċident huma fit-tort għaliex qasmu t-triq għall-għarrieda u mingħajr ma esploraw b'mod xieraq it-triq biex jaċċertaw ruhom li setgħu jaqsmu meta niżlu minn fuq il-bankina għal fuq il-karreġġjata. Il-Qorti nnotat ukoll li l-aħwa setgħu faċilment jimxu ftit metri l fuq u jaqsmu b'mod sikur minn fuq iż-zebra crossing li kien hemm 26 metru l bogħod. Fid-dawl ta' dan, Bartolo ġie liberat minn kull akkuża. Għal Bartolo deru l-avukati Veronique Dalli, Franco De Bono, Andrew Saliba u Amadeus Kakija.